José Cassar Pulicino kien kittieb u folklorista li jibqa' mfakkar għar-reqqa li bija ddokumenta aspetti differenti tal-lingwa Maltija. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatriċi Janika Xkembri Fava sabiex jitkixxef aktar dwar Cassar Pulicino. José Cassar Pulicino twiled b'Kirkara fil-21 ta' Settembru tal-1921 u trabba f'Ħal Tarxin. Huwa meqjus bħala studju sewlieni dwar il-folklor u l-kitba tal-Malti u għandu diversi pubblikazzjonijiet f'dan ir-rigward. Fost oħrajn serva bħala assistent direttur tal-informazzjoni, assistent segretarju fil-Ministeru tal-Industrija u l-Kummerċ, assistent segretarju għoli fil-Ministeru tas-Saħħa u direttur tal-Industrija. Għamel żmien ukoll jaħdem bħala bibliotekarju fil-Fakultà tat-Teoloġija fl-Università ta' Malta u bejn l-1965 u l-1978 kien jagħti wkoll lectures lill-istudenti universitarji dwar il-folklor, l-istorja soċjali u l-letteratura Maltija. Kien ukoll President onorarju tal-Għaqda tal-Folklor u membru tal-Akkademja tal-Malti u kien jagħmel parti wkoll mill-Għaqda tal-Malti u assistent editur tal-Melita Historika u tal-Maltese Folklore Review. José Cassar Pulicino huwa meqjus bħala wieħed mill-protagonisti ewlenin fil-qasam tal-folklor għax ġabar drawwiet u materjal orali li kieku ma kienx għalih kienu jgħibu għal kollox. Fost oħrajn ġabar minn fomm in-nies kliem u taqbiliet ta' tfal, taħnin u materjal orali ieħor li jirrifletti kif jaħseb il-poplu bħal għajdut, ħwejjeġ moħġaġa, laqmijiet, versi tal-iskunġrar, tal-pulbqija. Dan il-materjal kollu qablu ma' materjal simili minn postijiet differenti tal-Mediterran u pubblikah. Ix-xogħol xjentifiku ta' Cassar Pulicino dwar il-folklor kien rikonoxxut anke fil-qasam internazzjonali. Fil-fatt fl-1946 sar membru tal-Folklore Society ta' Londra, kien membru fundatur tal-International Society for Folk Narrative Research u pubblika bosta artikli f'rivisti speċjalizzati, fost oħrajn ir-rivista Folklore f'Londra u Napli u Journal of the English Folk Dance and Song Society. Cassar Pulicino huwa magħruf l-aktar bħala folklorista, iżda fil-fatt huwa kittieb ta' xogħlijiet oħra li mhumiex folkloristiċi. Kiteb ta' kitbiet letterarji bħal ktieb Kelma Waħda Biss li mqassam f'novelli, sketches u essays li kien kiteb minn żmien għal ieħor u li kienu deru f'diversi ħarġiet tal-gazzetti. Barra ta' xogħlijiet oħra li deru wkoll fil-Malti u fl-Leħen il-Malti u li kien qara wkoll minnhom fuq ir-rediffusion bħal Lola, Bjanka, Tifel tas-Suq u Triq Tagħna. Min barra kitba ta' valur letterarju, Cassar Pulicino għandu wkoll kitbiet storiċi u studji lingwistiċi bħal Lexical Material in Maltese Folklore u id-Dizzjonarju Bio-Bibliografiku Nazzjonali ta' Robert Mifsud Bonnici u pubblika xogħlijiet importanti wkoll bħal Tradizzjoni minn Erin Seragino Nglot ta' parti mid-Divina Kommedja ta' Dante. Madankollu kif stqar diversi drabi u stess fatt ta' kitbiet minn tiegħu, il-folklor ma jistax ma jidħolx f'kitbietu u għalhekk taqra x'taqra mix-xogħlijiet tiegħu ma jonqos li tħoss jew tilmaq xi nota folkloristika fih. Għad hemm ħafna xi jsir fejn tidħol riċerka dwar ix-xogħlijiet ta' Cassar Pulicino, ngħidu aħna tkomplija mal-istudju li diġà sar fuq dan il-folklorista minn riċerkaturi oħrajn bħal George Mifsud Kirkop li riċerka xogħlu u l-metodoloġija tiegħu. Barra minn hekk hemm materjal li jistħoqlu aktar riċerka bħal recordings ta' intervisti li sarulu u lectures tiegħu li hemm miġburin anke fis-sit malti.mt.
u ġabrit oħra li ħadem fuqhom sew jew bdihom dan il-folklorista u li anqal u stess interess f'diversi kitbiet minn tiegħu li hemm bżonn ta' iktar riċerka, speċjalment fejn xi drawwiet għadhom ħajjin fost oħrajn drawwiet li għandhom x'jaqsmu ma' xi festi bħat-tiġrijiet tal-bejjem u tad-dajes, il-piki politiċi, forom ta' ikel jew ħelu li llum inqataw jew inbidlu, flimkien ukoll ma' apprezzament ta' ismijiet tekniċi ta' twemmin qadim anke fleħen ġdid ta' għajdut jew vrejjes u formoli. Id-dar ta' Sara huwa t-tieni ktieb ta' Victoria Lija u jkompli mal-istorja Sara Sejra Ġita. It-tim tagħna ltaqa' ma' Victoria sabiex jitkixxef aktar dwar Sara, dwar is-sena tal-kitba u dwar kif din il-pubblikazzjoni ħarġet bis-saħħa tal-inizjattiva bil-ħila tagħkom. L-idea nibtet meta jien kont għadni għallima, kont għallima u kont nallem il-year 1 u kont nagħmilhom ħafna stejjer jiena. U dak iż-żmien kont nivvinthom jiena l-istejjer u l-istejjer kont nivvinthom skont is-suġġett li nkun qed nallimhom. Jekk qed nallimhom fuq il-ħwejjeġ, l-istorja tkun madwar il-ħwejjeġ, jekk qed nallimhom fuq il-kċina, l-istorja madwar il-kċina. U dejjem ħloq dan il-karattru u dejjem nagħmilhom l-istorja fuqha. Mbagħad kelli min ipenġihom li kelli kuġina tiegħi kien toqgħod penġi li ġieli stampi u hekk. U mbagħad wara hemmhekk bdejt nagħmilhom forma ta' ktejjeb żgħir. Mbagħad kien ħareġ il-programm bil-ħila tagħkom u hemmhekk kont tajthom is-sett ta' stejjer li kelli. Tini il-familja ta' Sara. Kemm qegħdin persuni fil-familja tiegħek? Il-ktejjeb huwa forma ta' app diġitali u qiegħed imqassam fejn għandna dal-karattru ta' Sara li qiegħda dejjem fil-postijiet fil-kmamar tad-dar. U hemmhekk biex it-tfal joħorġu l-ismijiet tal-kmamar, x'isir f'dawn il-kmamar, x'uġġetti nsibu f'dawn il-kmamar. U ammirat minn 5 snin il fuq meta tfal jibdew jaqraw u dejjem iżidu l-vokabolarju. Din il-kamra tas-sodda. Sara u Maja jorqdu fil-kamra tas-sodda. Dan il-ktieb diġitali jismu d-dar ta' Sara, fiha niltaqgħu mal-familja ta' Sara u d-dar tagħhom hija dar tipika Maltija li għandha l-bejt, għandha l-bitħa u stess il-kċina, x'isir fil-kċina, x'isir fis-salott insibu l-ġenituri jsajru fil-kċina, għandek qegħdin jaqraw, qegħdin jaraw it-televiżjoni u għandek il-kmamar kollha. Jintuża l-klimbagħad kamra tas-sodda, kamra tal-banju, is-salott, il-kċina, l-bitħa, l-bejt. Mbagħad x'isiru jorqdu jsajru, għandek il-verbi konnessi mal-kliem. Fil-bagalja Sara poġġiet kappell, flok, piġama, kalzetti, dublett, papot. Il-ktieb diġitali ieħor jismu Sara Sejra Ġita huwa l-istess tip, familja ambjentat fil-kamra ta' Sara u Sara tkun qed tippakja biex tmur ġita man-nanna u hemmhekk hemm l-ismijiet tal-ħwejjeġ kollha biex it-tfal jitalmu l-isimijiet tal-ħwejjeġ bil-Malti. Il-gazzetti u r-rivisti huma mkejjen importanti għal pubblikazzjoni ta' studji, kitbiet oriġinali u aħbarijiet marbuta mal-letteratura, kemm għal kittiba emerġenti kif ukoll għal dawk stabbiliti. F'din ir-rokna se nħarsu lejn ir-rivista Il-Pont, rivista li hija primarjament elettronika u li hija maħruġa minn Patrick Samut. Il-Pont twielet fl-2012. Semmejtu Il-Pont. Marbut ħafna t-titlu tiegħu mal-għan tiegħu huwa isu Pont Bridge, rivista, edizzjoni, pubblikazzjoni li taqgħat mhux biss il-kittieba flimkien imma l-qarrejja mal-kittieba, kittieba Maltin ma' kittieba barranin. Taqgħat ukoll mhux biss il-Malti fostna l-Maltin u l-Awċin jew inkella l-Maltin li jgħixu Malta. U għawdex imma taqgħat il-Maltin li jgħixu hawnhekk fil-Gżejjer tagħna anke ma' Maltin li jgħixu fl-Awstralja, fil-Kanada u f'pajjiżi oħrajn. Twielet bħala
edizzjoni, pubblikazzjoni ta' 8 paġni, però bil-mod il-mod beda wkoll jikber. Illum jilħaq bejn wieħed u ieħor mal-40-50 paġna. Fih wieħed isib aħbarijiet dwar id-dinja letterarja, nifoka dejjem fuq Malta l-ewwel, intervisti ma' kittieba differenti, il-maġġoranza kittieba minn Malta, però dan l-aħħar qed ninkludi wkoll xi kittieba minn barra wkoll. Ninkludi wkoll taqsima imdaqsa mhux ħażin dwar kotba li joħorġu minn żmien għal ieħor. Ħafna jitbu li jgħidu li l-pont jaqdini ħafna għax huwa tieqa fuq il-kotba bil-Malti fost l-oħrajn illi qed ikunaw disponibbli fil-libreriji. Il-kontributuri ewlenin huma kemm kittieba stabbiliti, u mbagħad hemm kittieba li mhumiex daqshekk magħrufa. Kittiba emerġenti jista' jkunu wkoll ex-studenti tiegħi xi drabi, jista' jkunu wkoll ħbieb li jiena sirt naf fiċ-ċrieki tal-għaqdiet letterarji, però tiskanta hawn ħafna nies jgħixu fil-privat tagħhom illi jiktbu fil-ħin liberu tagħhom u jsiru jafu bil-pont, ġi laqas nkun nafhom jiena ma jkunu rċevew il-pont online permezz tal-email minn ħbieb tagħhom u jgħidu li interessat li nibatlek xi poeżija jew xi rakkonti jew xi riflessjonijiet bil-Malti tiegħi jiena ngħidilhom ibgħat. Jekk ikunu tal-livell, allura jiena nippubblikhom. Min jaqra mhux kulħadd jaqra jew il-maġġoranza taqra l-iktar minn fuq aġġeġġi elettroniċi, diġitali bħalma huma il-mobiles u it-tablets. Iż-żgħażagħ nafu li jippreferu jaqraw xi ħaġa minn fuq dawn l-aġġeġġi teknoloġiċi minn fuq gazzetta jew ktieb dirett. Allura tajjeb illi il-Malti, anke l-letteratura Maltija tkun disponibbli fuq siti diġitali. Il-Malti tajjeb illi jkunu ukoll fuq siti diġitali għaliex barra minn Malta il-ktieb Malti mhux daqshekk disponibbli. Allura ikun hemm ħafna Maltin illi jkunu mxenqa ħafna milli jaqraw propju stejjer, poeżiji, tarif dwar kotba tal-letteratura u materjal simili. Ħaġa oħra, tajjeb li l-Malti jkunu ukoll fuq l-internet għaliex hemm barranin ukoll li forsi ma jifhmuhx il-Malti, però huma interessati fl-ilsna differenti u jkunu interessati anke fil-Malti kif inhu miktub, pereżempju, l-ortografija partikolari tiegħu. Jiena nott li fil-lista ta' min jirċevija hemm bejn wieħed u ieħor 300-400 persuna, però kont sorpriż li ħafna minn dawn il-persuni mbagħad jibbatuha lil ħbieb tagħhom. U din hija rivista li nista' ngħid twildet hawn Malta, però ħarġet sewwa lil hinn. Hemm min jirċevija pereżempju ma nafx Abu Dhabi, il-Kanada, il-Lussemburgu, l-Awstralja u numru ta' pajjiżi oħrajn. Il-pont huwa pubblikazzjoni b'xejn, kull min jixtieq jirċevija jista' jiktibli direttament fuq dan l-email sammut.patrickj@gmail.com u jiena nkun nista' nibatilkom darba kull 3 xhur il-kopja ġdida ta' il-pont permezz ta' email. Lady M, Attentat u Waqtiet huma 3 romanzi mill-penna ta' Salf Sammut li bejnietom jaqdu triloġija waħda. Sammut laqa l-istedina tagħna sabiex jaqsam xi ħsibijiet dwar dawn it-3 xogħlijiet. Triloġija bħalma jisimha hija 3 romanzi. L-ewwel romanz Lady M jittratta dwar imħabba, it-traduta, traffikar ta' bnedmin, delitti mhumiex solvuti, avventura u dawn l-affarijiet kollha illi jirrikjedu romanz ta' ċertu thriller. Imbagħad hemm attentat. L-attentat jikkonsisti fil-li kien hemm attentat ta' kolb ta' stat biex jistabbilizzaw il-pajjiż kemm minn forzi Maltin u kemm minn forzi barranin. Fl-istess ħin kien hemm ukoll imħabba klandestina illi ma irnexxietx. It-tielet romanz mbagħad huwa iktar uman għax jitratta fuq Alzheimer, orjentazzjoni sessuali, imħabba ġenwina wkoll
u fuqhom it-tlieta jidher l-Ispettur Paolo Borg, Spettur tal-Pulizija, ret ħafna irid jagħmel xogħlu sewwa u ma jridx intħil żejjed li mhux floku l-ammin ta' fuqu lanqas mill-lat politiku. Jiena ġejt imnebbaħ biex nikteb din il-triloġija mill-ewwel romanz li kien fih ukoll l-Ispettur Paolo Borg li kien jismu d-dar taħdejn il-baħar. Minħabba li l-qarrejja jgħidu li ħafna kemm kien joġobhom dak u jisemmuh, allura kelli ċertu suċċess fih. Allura qed ħanikteb xi ħaġa oħra fuq biex inkompli ma' dik il-tema u ktibt tnejn. Imma l-Horizon għaliex ma nagħmlux triloġi. L-Ispettur Paolo Borg tbissem waħdu. Kellu karta importanti xilab u kien sa jilaba issa. Bleħen kalm staqsija ħallik mill-avukati għax int żgur ma jaqbillekx, int miż-żewġa, li x'inhi biċċa tiegħek. Jinstaqsejtek x'int int, ipprotestat berra kbira. L-Ispettur Paolo Borg daħak bil-qawwi u weġiba fil-pront. Le, int ma staqsejtnix, imma jien qiegħed nistaqsik. Għandek xi problema biex tweġibni jekk intix miż-żewġa? Le, lanqas xejn, iva miż-żewġa. Allura, x'aktar spettur ikkonfermatlu staqsit faħimaħ bi sfida kbira fl-ħena. U int Musulmana, u x'hekk, nassumi żewġek ukoll Musulman, għall-inqas hekk għandi nifhem qatt ngħid li intom, irrimarka l-Ispettur Paolo Borg. Iva, għall-grazzja u l-glorja tal-ħanina l-laħtada, sqarret gburija faħimaħ. Il-proċess bħalma qed li inti jinnoqgħod bil-qiegħda, innizzel in-noti, nikteb, narġa' nirreveti, immur lura, imbagħad ngħaddihom il-pubblikatur ibgħat lil provi, jiena narġa' naqra kollox mill-ġdid u nipprova nsib f'xi dettalji żgħar li nistgħu nirranġaw fihom sakemm fl-aħħar joħroġ il-prodott finali. Mbagħad ikun hemm sfidu wkoll biex tikteb pereżempju triloġija u biex tikteb romanz ukoll illi inti ma tkunx monotonu. Ma tirrepetix, tkun konsistenti, li jkun hemm l-avventura u li tqanqan interess f'dak illi jkun. L-Ispettur Paolo Borg issa ma daħakx aktar u bleħen serju ħafna u bħarsa diretta leja ta' l-aħħar daqqa qawwija meta qalilha proset, mela qara jekk kienix qed ngħid tajjeb. Mara Musulmana miż-żewġa raġel Musulman. Il-bogħod minn żewġa fard barranija tgħaddi l-lejl intimu ma' raġel Malti li fuq kollox huwa Nisrani. Dan għalija huwa adulterju f'kull reliġjon. U jekk jiena ġurnat tajjeb skont id-din tal-Iżlam, mara li tikkommetti adulterju ħaqqa li titħaġġar fil-pubbliku, korrett? L-aktar jekk il-mexxej tal-pajjiż ikun daqshekk imħeġġeġ għall-Iżlam bħalma huwa l-mexxej tagħkom, Dak il-ħin mhux biss rad biddel lewn wiċċa għal darba oħra, immissa wkoll is-swaba ta' jdejha bdew jaħkmuha ir-roda. Kien jaf li daraba sew u mhux se tfiq mid-daqqa li qalet, għalhekk ħaseb li tija l-aħħar kolb. Il-morfoloġija hija qasam ewlieni fl-istudju tal-lingwi. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. George Farrugia sabiex ifissrilna x'nifhmu sewwa sew bil-kelma morfoloġija. Il-morfoloġija huwa l-istudju tal-binja tal-kelma. Kif tibena kelma? Ħafna jaħsbu li fil-lingwa il-kelma hija liċken unità li għandha tifsira. Fil-fatt mhuwiex hekk. Kejja nieħdu l-eżempju tal-kelma ommi. Għadu aħna din il-kelma jekk nanalizzawha ftit nindunaw li għandek il-kelma li hija kelma u għandek it-tarf i. Issa it-tarf i ma nistgħux nsejħulu kelma, ma nistgħux ngħidu li hu kelma li, imma flimkien qed ituni kelma waħda. Dawn iż-żewġ partijiet li qed jingħaqdu flimkien fil-fatt jissejħu morfemi. Mela l-morfema hija liċken unità li għandha tifsira. Nistgħu ngħidu li għandna żewġ tipi ta' morfoloġija. Għandek il-morfoloġija inflettiva u l-morfoloġija derivattiva. Fil-morfoloġija inflettiva, il-morfema tibdel xi ftit l-informazzjoni grammatikali
tal-kelma. Ġifieri jekk ngħid jiena minn tabib nagħmlu tabiba minn maskil għal femminil, bażikament il-kelma ma bdiltix, u x'veru. Jekk nerġa' nagħmilha fil-plural tobba, isni ħdimt il-forma tagħha. Tajjeb, tajt il-ġens tal-kelma u tajt l-att tal-kelma. Fil-waqt li fil-morfoloġija derivattiva hawnhekk mhux tinbidel biss xi informazzjoni grammatikali tal-kelma, imma tinbidel il-lessema. F'dan il-każ ġifieri minn forma ħanaddi għal forma oħra. Biex nagħtu eżempju, jekk ngħidu aħna mill-verb tat-tieni forma kisser noħroġ verb ieħor tal-ħames forma tkisser, issa mhux sempliċement bidla żgħira, kelli bħal fil-każ ta' tabib tabiba, imma hawnhekk qed tinbidel issa t-tifsira propja tal-kelma għax kisser qed jagħmel l-azzjoni u tkisser l-azzjoni qed tiġi fuqu. Fil-morfoloġija konkatenattiva hawnhekk nindunaw li l-partijiet qegħdin jingħaqdu ma' xulxin. Ġifieri wieħed jista' josserva dawn il-morfemi kif huma marbutin flimkien. Jekk pereżempju ngħidlek il-kelma żvantaġġi, ninduna li inti għandek il-morfema libera vantaġġ. Imbagħad fuq quddiem għandek iż-żeta li qed għalkemm mhijiex kelma hija morfema marbuta qed ittini tifsira differenti, il-kontra ta' vantaġġ, u għandek il-qi fl-aħħar li qed tagħtini t-tifsira tal-plurali. Mela jidhru kollha marbutin flimkien dawn il-morfemi, dik hija il-morfoloġija konkatenattiva. Fil-Malti nsibu dawn iż-żewġ sistemi, il-morfoloġija derivattiva u introflessiva, minħabba l-istorja tal-Malti stess. Nafu li l-Malti oriġina mill-Arbi u x'veru, bħala djalett tal-Arbi, fejn fl-Arbi tintuża ħafna il-morfoloġija introflessiva, ġifieri fejn għandek l-erq u l-forom. Tajjeb l-erq li bħal donnu jiddewweb ġo forom differenti. Min-naħa l-oħra, meta il-Malti ġie f'kuntatt ma' lingwi oħra Ewropej, dawn jaħdmu b'morfoloġija differenti. Jaħdmu x'aktarx b'morfoloġija konkatenattiva. Ġifieri jisu għandek bħal katina, morfema tintrabat ma' oħra. Allura l-Malti juża dawn iż-żewġ sistemi ta' morfoloġija biex joħloq il-sin uniku, interessanti immens dan il-qasam tal-morfoloġija fejn jużhom flimkien dawn iż-żewġ sistemi anka fl-istess kelma ħafna drabi, jekk pereżempju nieħdu il-kelma xemxata, naf li għandi il-nom xemx, dak l-element lessikali xemx kelma li ġejja mill-Arbi, imma it-tarf għata li mhux ġej mill-Arbi imma ġej mill-Rumanż f'kelma waħda. Tajjeb, jekk għandi kejkijiet, naf li il-kelma cake ġejja mill-Ingliż u imbagħad il-plural tiegħu ġej mill-Arbi f'kelma waħda li hija kelma Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.